Tul il-jum tal-ħadd kienu eluf dawk li wrew interess u żaru l-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt Valletta sabiex għexu l-esperjenza ta' dan il-mument storiku. Dan hekk kif wieħed seta' jara l-Konkatedral mlibbes bla razzi li jmorru lura sas-seklu 17. Net News jinsab infurmat li b'kollox kienu madwar 6500 persuna dawk li l-ħadd irħewla lejn il-Konkatedral ta' San Ġwan sabiex jaraw dawn l-arazzi mill-isbaħ illi huma l-akbar fid-dinja. Set li kien ingħata bħala rigal lil Malta mill-Grammastru Perellos hekk kif ġie elett bħala 46 Grammastru wara l-mewt tal-Grammastru Winjacort. Il-pubbliku kellu ċans jara l-arazzi mdendlin għall-ewwel darba fi kważi 30 sena. Peress li l-aħħar darba li tpoġġew f'posthom kienu fl-1990 meta l-Papa Ġwanni Pawlu II żar Malta. L-arazzi kienu ssawru bejn l-1699 u l-1701 u waslu Malta sena wara fl-1702. Apparti li kienu intenzjonati li jsebħu l-Konkatedral, l-arazzi kienu jservu bħala kronoloġija ta' narrattiva ta' avvenimenti bibliċi. Il-wirja bl-isem Gift of Glory kienet miftuħa l-pubbliku l-ħadd wara nofsinhar u wieħed seta' jisma' u japprezza l-istorja ta' dawn l-arazzi, kif ukoll jagħmel il-mixja tal-fidi li qed jipproponu l-arazzi li jirrappreżentaw il-ħajja ta' Ġesu Kristu. Din il-kollezzjoni tikkonsisti minn 29 arazz li juru episodji mill-ħajja ta' Ġesu Kristu kif ukoll it-trijomf tal-Knisja Kattolika. Il-proċess estensiv tal-restawr fuq dawn l-arazzi dam għaddej għal 16 sena. Dan is-set ta' arazzi li huwa kapulavur tal-arti barokka huwa l-ikbar set komplut fid-dinja b'kobor ta' 730 metru kwadru u btul ta' 120 metru. Intant l-arazzi se jibqgħu mdendlin fin-nava prinċipali tal-Konkatedral ta' San Ġwan sal-24 ta' Ġunju li ġej.